is-Sibt 5 ta' Novembru saret għall-ewwel darba f'pajjiżna operazzjoni sabiex tevita illi pazjent ikollu cardiac arrest. Dan ifisser li allura saret operazzjoni ta' emerġenza illi tissejjaħ epicardial VT ablation. Miej fl-istudio bi pjaċir nilqa' lil Anthony Zara. Bonġu Anthony. Bonġu. Kontinti. Grazie Kokolja. Grazzi ħafna. Kontinti Anthony l-ewwel pazjent li għamilt din l-operazzjoni f'pajjiżna. Xtaqt nibda billi insaqsik minn fejn beda kollox, forsi kemm ilek dbati buġieħ fil-qalb. Sajni kważi daw l-aħħar 15 sena. Bdejna tibda bil-ftit meta xinti. U mbagħad fl-aħħar bdew ġejjin ħafna affarijiet iktar gravi. Ġifieri qegħdin ngħidu bdejt qisu kellek 40 sena u x'hekk. Issa 40 sena hekk u issa tal-aħħar 4 snin kelli nagħmel l-ICD għax bidew tuni taġġilha ħafna qalbi. L-ICD qegħdin ngħidu qisha bħal pacemaker. Pacemaker, kellha aħjar imma iktar modernizzata u li jekk tibqa' taġġilek qalbek hemm ċans li s-servaki anzi għax tatik ix-xokki. U konna sariqa kemm għamilta 5 darbiet taġġid daqsxejn. Biċċajt kellha ma tagħmlet l-infection, kellha taġa tinqala, kellha ssir in-naħa l-oħra, mbagħad m'għaddix wajer, mbagħad inqala wajer, ġifieri ma għadda kollox dak. Sa dal-aħħar bdew kollu tagħmel kien bħal xokkijiet ertili fil-qalb. Joħolqu ħafna xokkijiet li l-ICD titemmilha ħafna mbagħad dak iweġġewk. Ġifieri tul dawn l-aħħar meta tkellimna qisu tul dawn l-aħħar 12-il sena l-affarijiet sfortunatament bdew jiggravaw xi ftit. Bdew sejrin għall-ar u dal-aħħar speċjalment 6 xhur. Waħda fil-li kont nisqalu li dejna trid l-eqsa sena ilu mbagħad dewtuni u tawni xi pinni li ġabuhom li apposta mill-Ingilterra. Għax naħseb tieħu dak il-kors l-ewwel. U m'għamlu xejn daw. Waħda fil-li ħajsifruna għamlu l-Ingilterra x'kienet issir l-Ingilterra. Ġiet waħda mill-tabiba għad li għandek good news taqgħod li għax l-operazzjoni ħassillek hawn u l-professur ġej hawn Malta. Naqqas ħafna affarijiet għax kien hawn każi li biex telqu minn sar passaport għadu jerġgħu jagħmluh, il-mara tiġa waslet il-pazjent għadu ma waslet ħafna minn da. Fil-fatt ħan interrompik ftit naf illi kienu in-nurses ukoll illi kienu qalu anke l-raba tagħkom, anke tkellimt ma' t-tifla tiegħek, illi kienu qalulkom biex tkunu preparati għaliex jista' jkun illi bil-komplikazzjonijiet illi sfortunatament kien qed ikollok jista' jkun illi f'temp ta' jumejn biss tkunu fi triqitkom għall-operazzjoni l-Ingilterra. Eżatt. Kif tiddeskrivi Anthony dak il-mument, il-fatt li l-operazzjoni dak iż-żmien għall-bidu ħsibtu li ma tistax issir Malta? Fimni, tafla ħatħalli l-kulħadd warajk. Ħadd titlet tifla biss u sama raġel ta' ħorrejt. Imma id-dew milli kien hemm. Anka t-tifla kienet tuħu kedda, dara d-disa sijad damet. Malta, nimmaġinaw il-ċemplu, għadu mux li jesta, għadu mux il-ħela. Differenti meta jena kelli ħuti kolla ħdejja. Ben mara, ben naputijiet, ġifi kullħat. Fil-fatt bdejna naraw anke filmati fuq l-screens ta' televizjoni li urew meta propju emmek edin naraw meta emmek hemm il-Cath-Lab fl-Isptar Mater Dei illi issa qed jagħmilha possibbli illi l-operazzjoni illi tissejjaħ epicardial VT ablation issir f'pajjiżna. U li allura sakemm il-pazjent ikun qiegħed jagħmel l-operazzjoni, il-qraba jkunu jistgħu joqogħdu fuq barra. Ħdejk sal-aħħar minuta ħdejk. Eżatt. Differenti. Ikunu ħdejk jarawk qabel tidħol jistennew biex hekk. Il-pazjent jista' jgħid ħafna differenti. Kemm kienet ser tfisser ta' inkwiet u ta' forsi skareġġ għalik naf li diġà bdejt tgħidli li kieku mortu barra minn flok saret hawnhekk. Inta tkellemt ma' wieħed kumbazzjon kien ħabib tiegħi kellu l-istess ħaġa għalli għandek 3 sigħat flight. Għalli s-kemm da, għalli għandek satej oħra ambulanza
ħafna sarriċ. U kif qed ngħidu waħda niset l-passaport tar-raġel nisietu fil-paket tagħha, dik telqet u ma kellux. U biex jidħol l-Ingilterra bil-forsi li juri kellhom jagħmlu ġifra ħafna ħasel u ħafna tifhimni. Fil-fatt dwar dan il-każ u anke każijiet oħra li Ngħidu għax qalulna bih eżattament. Intqal ukoll anke lill-medja meta attendejna għal din it-tnedija tal-Ketleb u fil-fatt kien ġara hekk għaliex il-pazjent ikun fuq l-air-ambulance u l-qraba l-familjari jkunu qegħdin fuq ajruplan, pereżempju tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru, allura ikun hemm dawn it-tip ta' intoppi li jistgħu jiġru. Dak it-tul, dak il-ħin jaf ikun ħażinu. Differenti, ħafna differenti mill-li qiegħed hawn infatti kontini ġimgħa l-isptar ħallini hemm alla li tibqa' tieħu l-kura nkun tkun taħt għajnejna u anke barra forsi jaqbdek xi ħaġa influenza. Minn fuq is-sadda ġar kamra tal-operazzjoni ġifieri. Psikoloġikament qed li għenitek ħafna. Ħafna. Passijiet ħajkun ħafna ħjar, ħafna. Barra minn hekk barra din l-operazzjoni naf li kellha tieħu madwar 4 sigħat u xek u ħadet. Sigħat ta' 5 ma ħadet 9 sigħat. Però llum il-ġurnata issa wara li għaddit l-operazzjoni kif qed tħossok entni? L-affett rajt bil-mod, imma ġifieri infatti jumej wara nbagħad id-dar. Biex issa tħossni ġurnata aħjar mill-oħra li aħjar. Tajjeb ħafna, u li kieku forsi jkollok tgħaddi messaġġ lil pazjenti oħra li forsi. Nagħmilhom il-kuraġġ li jgħaddu minnha għax mingħajrha ma tagħmel xejn. Jisek qiegħed ħafna ħar. Bijgħet irranġa u ma tistax ma tillingrazzjax l-isptar kollu għax hemm ħafna ikollhom xi jaqsmu bħala daw. Però kull man għandu x'jaqsam mal-qalb, speċjalment is-CCU u daw. Nillingrazzju minn qalbi għax nies veru l-ebda passjoni hemmhekk, veru nies li ma tistax ma tfaħħarhomx. U l-kapaċità li għandhom u instess tagħmel fiduċja ħafna fihom. Grazzi ħafna lilek Entni tal-kontribut tiegħek hawnhekk magħna dalgħodu nawguralek mill-qalb